L-aktar rigal popolari dan il-miliet u il-Nutribullet. Grazzi għal-mutur revoluzzjonarju tiegħu, il-Nutribullet ma jaħli xejn mill-vitamini u s-sustanzi tal-li kelli tuża. Differenza kbira minn blender u juicer, il-Nutribullet jasar u jqatta ta' kollox. U bekk ma tkun qed taħli xejn mill-frottu li kelli tiegħek. Il-benefiċċji huma ħafna. Bla dubju l-aktar importanti li tieħu ħsieb is-saħħa tal-familja tiegħek. Nutribullet, ir-rigal perfett tal-familja kollha dan il-miliet. Min huwienet kollha ta' Forestals u Matrix.